Ir-reviżjoni tal-politika dwar iż-żoni rurali għandha tibbaża ruħha fuq l-għarfien li l-ambjent rurali għandu valur minnu nnifsu li huwa aqwa mill-valur monetarju li jista' jingħata fi kwalunkwe żmien. L-effetti pożittivi li l-ambjent naturali għandu sabiex jindirizza t-tibdil fil-klima, il-kwalità tal-arja u tal-ilma, il-biodiversità, is-saħħa tan-nies u għall-identità nazzjonali u lokali għandhom jiġu tradotti f'policies tal-ippjanar effettivi. Sostnit dan fi stqarrija l-Kamra tal-Periti li qed targumenta li t-terminu barra miż-żona tal-iżvilupp ODZ għandu jiġi abolit. Dan għaliex hemm diversi forum ta' żvilupp leġittimu bħal bini ta' ħajt tas-sejjieħ, bini ta' razzett u tqattih fil-barrieri. Il-Kamra tal-Periti qed tirrakkomanda li flok it-termini żona tal-iżvilupp u żona barra l-iżvilupp għandhom jiġu adottati żewġ kategoriji prinċipali, żoni urbani u żoni rurali li jiżdiedu ma' żoni kostali u marittimi. L-irħula ġew għal diversi 20 ta' snin skedati bħala żoni urbani u dan, skont il-Kamra tal-Periti, huwa żbaljat għaliex l-irħula jiffurmaw parti integrali mill-pajsaġġ u l-identità rurali. Il-Kamra tal-Periti ilmenta dwar it-terminu ta' konsultazzjoni pubblika dwar il-policy rurali li kien qasir wisq fid-dawl tal-implikazzjonijiet kbar li din il-policy għandha fuq il-kwalità tal-ħajja u s-sensittività tal-ambjent naturali. Filwaqt li reviżjoni tal-Policy Rurali tal-2014 bżonn urġenti, il-Kamra tal-Periti ttenni li jkun aktar għaqli u ta' benefiċċju li l-policy ġdida tkun infassla fuq SPED ġdid. L-SPED taqsira l-pjan strateġiku dwar l-ambjent u l-iżvilupp u l-pjan ewlieni li jirregola l-iżvilupp fil-Gżejjer Maltin. Dan il-pjan u skedata r-reviżjoni matul is-sena d-dieħla u l-Kamra tal-Periti qed issostni li dawn ir-reviżjonijiet għandhom jikkumplementaw lil xulxin.